Fl-aħħar snin il-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi kien jagħmel ġabra ta' skart nhar ta' Ħadd fix-xhur tas-sajf. Iżda din is-sena din il-ġabra mhux se ssir. Il-Kunsill Lokali kien jagħmel ġabra ta' skart il Ħadd fis-sajf minħabba ammont akbar ta' skart li jiġi ġenerat minn barbecues u attivitajiet oħra li jiżdiedu fost il-familji fix-xhur tas-sajf. Dan kien iwassal biex jitnaqqas l-abbuż minn skart mormi illegalment u b'mod partikolari fis-Siġġiewi fejn hemm żona rurali kbira biex jitnaqqas abbuż ta' skart mormi fil-kampanja. Iżda għall-ewwel darba f'diversi snin il-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi mhux se jkun qed jiġbor skart fil-ħdud matul is-sajf. Dan minħabba regolamenti ġodda li introduċa l-Gvern bl-iskeda l-ġdida tal-iskart. Dan l-istazzjon tkellem mal-Minority Leader fil-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit li qalet li fil-laqgħa tal-Kunsill ġiet diskussa din il-materja u tfasslet pożizzjoni bejn il-Kunsiliera kollha li permezz tagħha l-Ministru se jkun infurmat li l-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi jemmen li l-ġabra ta' skart organiku hija bżonjuża li tinġabar fix-xhur tas-sajf f'din il-lokalità. Il-pożizzjoni tal-Kunsill Lokali se tiġi komunikata lill-Ministru biex jintalab jikkunsidra bidliet għar-regolamenti li ddaħlu ftit xhur ilu. Alessia Bsajla Żammit qalet li regolamenti li ma jippermettux ġbir ta' skart nhar ta' Ħadd huwa pass lura mhux il-quddiem u jwassal għal aktar abbużi ta' skart mormi illegalment fit-toroq u l-kampanja. U għalhekk li hija flimkien mal-Kunsiliera tal-Partit Nazzjonalista fis-Siġġiewi assistew u kkoperaw fit-tfassil ta' pożizzjoni unanima bejn il-Kunsiliera kollha fuq din il-materja.